Meta dal-għodu kienet jħusen fil-programm TVAM fuq ix-xandir tal-istat il-kellim laburista Chris Cardona żvela illi kien George Farrugia nifsu, illi fl-istatement li jagħmel lill-Pulizija iddikjara li ta' arloġġ ta' Malta illi jiswa mal-5,000 euro lill-Ministru Tonio Feneke. L-informazzjoni li ħarriġna l-bira, l-allegazzjoni illi hemm illi l-Ministru Tonio Feneke irċieva rigal illi għandu l-ekwivalenti ta' 5,000 euro, iktar jew inqas ma nafx. Toħroġ, toħroġ huwa msemmi arloġġ li jiddendel imbagħad, però issa tara inti tibżax. Toħroġ mill-informazzjoni, mill-statement li ta' George Farrugia stess fl-investigazzjoni li waslet biex tingħata l-proklama lil-ġurġ Farrugia. Mistoqsi dwar dan il-punt tal-bidu l-Ministru Fenek wieġeb biss li huwa jitbissem quddiem dikjarazzjoni bħal din. Għandek xi arloġġ rigal? Għandek xi arloġġ rigal? Għandek xi arloġġ rigal? Jiena nitbissem. Chris Cardona qal li l-Ministru Fenek jinsab skomdu ħafna għaliex qed ikun iffaċċjat bil-verità. Qed iħossu skomdu l-Ministru ħafna għaliex jaf li din hija l-verità għaliex jaf illi irċeva ir-rigal mingħand George Farrugia għaliex ma antiċipax illi l-Partit Laburista ser ikollu din l-informazzjoni. Meta kompla jkun ippressat dwar l-arloġġ li jingħata bħala rigal, Tonio Fenek stqarr li d-dar huwa fil-fatt għandu dak li sejjaħ bħala arloġġ ta' Malta. Għandi arloġġ ta' Malta? Għandi arloġġ ta' Malta, jekk titkun taf għandi arloġġ ta' Malta. Irċevejtu b'rigal? Nista' ngħidlek ukoll. Din arloġġ ta' Malta jinżitt, eh? Lew, jirriw ta' Malta. Għax ta' Malta jiswew da' Skont Fenek iżda dan l-arloġġ ma jingħatax lilu minn George Farrugia. U din dawn id-dikjarazzjonijiet Chris Cardona wieġeb illi l-għażla hija bejn min qed jgħid il-verità jekk hux Tonio Fenek jew George Farrugia bil-konsegwenzi kollha illi dan iġib miegħu. Dana hemm option waħda. Jew il-Ministru mhuwiex qed jgħid il-verità u George Farrugia gideb. X'hekk? Però mbagħad, però mbagħad għalhekk għalhekk fil-kantoniera, issa jekk George Farrugia gideb u f'dak li qal George Farrugia lill-Pulizija hemm xi ħaġa li mhijiex veritiera. Tiftakar illi George Farrugia kellu l-kondizjoni li jgħid il-verità kollha, Tonio. Ekku. U li jekk ma jgħidx il-verità kollha, il-proklama ħataqa, mel-lista l-għażla hi jew Ministru Tonio Fenek jew George Farrugia. Lil min ser nemnu.